Ftit tal-jimilu tlesta r-restaw tal-kappella ta' San Filippo u San Ġagbu magħrufa bħala tal-Propostu, kappella li tinsab f'San Ġwan. Dan il-proġett ta' restaw li xogħol fuq beda f'Mejju li għadda u tlesta f'Lulju kien propost mill-Kunsill Lokali ta' San Ġwan. Ix-xogħol ta' restaw sar kollu mill-ħaddiema tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni. Il-perit responsabbli mix-xogħlijiet Roberta Mallija spjegat li x-xogħol li sar kien jinkludi fost oħrajn tindif tal-faċċata mill-ħmiġ, tikil ta' fili b'taħlita bbażata fuq il-ġir u tiswija ta' ġebel. Sar it-tikil mill-ġdid fejn dan sar materjali żjed idonejju bħal ġir. Sar it-tindif ta' 3 faċċati, saru tiswiet tal-ġebel bil-plastic repair u ġew ippinjati wkoll xi ġebel li waqgħu u ġew ippinjati lura f'posthom. Saru wkoll ir-restawr tal-aperturi u hemm anki l-insinja li reġgħet ġiet irranġata biex tinqara żjed faċilment. F'dokument datat 18 ta' Ottubru tal-1732 il-propostu ta' Birkirkara Gaspare Giuseppe Vassallo iddikjara li kellha tinbena kappella fuq art magħrufa bħala ta' Wied Omor, fejn imbagħad il-kappella ġiet trasferita lil parroċċa ta' San Ġwan lejn nofs is-seklu 20 meta ġiet stabbilita il-parroċċa tal-Kunċizzjoni. Il-kappella li għandna warajna bniet fis-1733 u ġiet mibnija biex taqdi l-bżonnijiet spiritwali tal-komunità lokali għax il-parroċċa ta' Birkirkara kienet kibret iżejjed. Ġiet ikkummissjonata mill-propostu ta' Birkirkara, propostu Vassallo, li tal-art u ħallas kemm għall-Knisja u kemm għall-affarijiet li jkun hemm bżonn biex titqaddes il-Quddiesa. Fil-1994 il-Knisja ġiet skedata bħala Grade 1 Schedule Building li huwa l-ogħla livell ta' protezzjoni li tista' tingħata lill-wied storiku hawn Malta. Dan ix-xogħol ta' restawr ikompli jsaħħaħ is-sens ta' komunità kif ukoll il-wirt storiku ta' pajjiżna. Dan kif kull lokalità kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex għandha ħafna xtoffri fejn jidħol element reliġjuż, artistiku u dak kulturali.